Dawk li kellhom joqogħdu għall-eżamijiet ta' barra bħal low levels magħrufa bħala tal-London il-GCE se jirċievu kumpens sħiħ għal flus li ħallsu wara li dawn l-eżamijiet ġew ikkanċellati minħabba l-imxija tal-coronavirus. F'kummenti ma' dan l-istazzjon, il-Ministru għall-Edukazzjoni Ewwin Bonnici spjega kif il-Gvern iffaċilita trattattivi li saru biex issir ir-rifużjoni. Aħna wara kooperazzjoni li kellna bejnietna u l-awtoritajiet Ingliżi sar ftehim li bih dawk l-eżamijiet li ġew kanċellati se jiġu rifużi lura. U allura l-flus li ħallsu l-istudenti se jieħdu il-flus kollha lura u aħna se nkunu l-intermedjarju bħala Ministeru biex niffaċilitaw li dawn l-istudenti jieħdu flushom li ħallsu lura. Il-flus li l-istudenti Maltin ħallsu għal sessjoni ta' eżamijiet li issa tħassret huma mistennija li jiġu trasferiti lura fit-tielet ġimgħa ta' Mejju. Id-Direttura d-Dipartiment tal-Eżamijiet Dr. George Said Zammit qal li hemm opportunità lill istudenti biex ipoġġu għal dawn l-eżamijiet f'Ottubru. Sa ssir sessjoni speċjali f'Ottubru li ġej u id-dati issa inħabbruhom once li dawn ikunu ikkonfermati. Però din ħatkun sessjoni ta' darba u din ħajamluha għaliex kellna din is-sitwazzjoni minħabba il-COVID-19 u s-sessjoni ta' Mejju Ġunju kellha titħassar. Dr. Said Zammit spjega wkoll kif is-sessjoni tal-eżamijiet barranin ta' Jannar tas-sena d-dieħla xorta se jsir, madankollu din se tkun biss għal ċertu suġġetti partikolari. L-istudenti Maltin iħallsu biss għall-eżamijiet barranin hekk kif dawk tal-Medsek issa ġew mingħajr ħlas wara miżuri li ħadan il-Gvern. ċertu eżamijiet barranin huma wkoll rikonoxxuti mill-istituzzjonijiet edukattivi post-sekondarju u terzjarji f'Malta fejn bosta studenti joqogħdu għall-eżamijiet tal-matrikola ta' Malta u dawk ta' barra sabiex jiżdidilhom iċ-ċans li jiksbu l-aħjar riżultat mixtieq.